L-ex kap nazzjonalista Adrian Delija naqas milli jiddikjara x'jagħmel b'esponenti tal-establishment illi kienu parti mill-komplott li wassal biex qaxtuh mill-ogħla kariga fil-partit 5 snin ilu. One News staqsih speċifikament dwar dan la darba issa wkoll reġa' esprima l-interess tiegħu li jieħu mill-ġdid f'idejh it-tmun tal-Partit Nazzjonalista. Dan hekk kif hu sigriet magħruf illi dawk qrib l-establishment nazzjonalista għadhom ma jarawx għajn majn mal-istess Delija u ma jridux li jerġa' jsir il-kamp tal-partit. Iżda Delija illi bħalissa qed jirsisti biex isib l-appoġġ meħtieġ minn fost il-kunsilliera u tesserati tal-partit kien evażiv quddiem id-domandi li sarulu u minflok għażel li jispjega x'inhu r-rwol ta' kap ta' partit. Insaqsejtni jiena għandi rwol ta' kap ta' partit eventwalment jekk nintgħażel kif diġà kelli. Mhuwiex ir-rwol ta' kap ta' partit li qed jażel persuni, imma li għad il-viżjoni ikbar. Aħna rridu lil kulħadd. Però dawn huma nies illi fil-passat għamlulek ukoll il-ħsara dawn marru għand il-President tar-Repubblika, skużani. Taf kemm isabiħ il-kelma kulħadd? B'hekk Delija għażel li lajfuh lanqas jinten ma' xi ħadd b'mod partikolari fl-isfond li hu fatt magħruf is-saħħa kbira illi għadhom igawdu fil-Partit Nazzjonalista l-estremisti bħal Carola Aquilina u Beppe Fenekadami flimkien moħrajn mill-Blue Heroes. Ironikament Delija kien akkumpanjat mid-deputat Ivan J. Bartolo li fost il-manuvri li kienu saru sa mill-2019 kien fost l-ewlenin li rridu jqaxtuh minn kap fil-fatt mexxa petizzjoni favur vot ta' sfiduċja fih. L-ex kap nazzjonalista ukoll talabna nindikawlu individwalment persuni li kienu ħadmu kontrih. Iżda evita tweġiba konkreta meta semmejnilu pereżempju lil Jason Azzopardi. Ġifieri bħal Jason Azzopardi, jekk hu jrid jerġa' jiġi. Kull persuna illi b'xi mod fuq Jason Azzopardi mod speċifiku. U jsir parti Għaliex ma tistax tgħidha tal-Jason Azzopardi jekk jitħajjar jiġi. Għax qabel ma saqsejtni jien weġibtek kull persuna. Dan id-diskors jistona ħafna mal-mod li Delija tkellem bih fil-passat fil-konfront tal-perċimes tal-Blue Heroes u avukat tal-Aqda Repubblika. Jason Azzopardi huwa persuna li jikdeb, li jgħid il-falz, illi jiffabbrika l-affarijiet fuq in-nies. Naturalment mhux qiegħataw biex Importax ismani u jekk irid. Ismani, Jason Azzopardi ħafna drabi qed laħemel il-lebelli lin-nies. Ma jagħmelhomx. Jason Azzopardi ħafna drabi weġġa' lin-nies. Fil-isfond ta' dan kollu, Delija kompla li l-Partit Nazzjonalista mhuwiex negattiv. Aħna maħniex il-partit tan-negattività kif inhu il-Partit Laburista. Meta imbagħad komplejna nistaqsuh dwar it-tmexxija tiegħu għalilna hekk. Aħna l-qudiem inħarsu mhux lura. Il-qudiem.